152, 444 turist għadu f'lukandi u stabbilimenti f'Malta bħala d-destinazzjoni tagħhom matul ix-xahar ta' Lulju. Dan ifisser li kien hemm żieda ta' 3.8% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Matul dal-perjodu 8,400 passiġġier żaru Għawdex u Kamuna. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ġiet reġistrata żieda ta' 25% fin-numru ta' turisti li għażlu li joqogħdu f'guest houses kif ukoll żieda ta' 25% fil-lukandi ta' żewġ u 3 stilel. Mill-banda l-oħra ġie reġistrat tnaqqis minimu ta' turisti f'lukandi ta' 4 u 5 stilel. It-total tal-jiem li fihom għadu t-turisti huwa ta' 1,100,000, ġifieri żieda ta' 3.6% fuq Lulju 2012 waqt li s-sodod fil-lukandi żdiedu b'1.4%. Iżda kemm matul dis-sena u anke s-sena li għaddiet il-medja tal-jiem li fihom damu t-turisti kienet ta' 7 ijiem.